Studju li sar dan l-aħħar stabilixxa x'għandu jkun id-dħul adekwat għal għajxin deċenti f'Malta. Dan l-istudju bit-titlu A Proposal Towards the Definition and Estimates of the National Living Income in Malta 2022 kien frott ta' ħidma flimkien bejn il-Geo Workers Union, il-Moviment Graffiti u l-Alleanza kontra l-Faqar. L-istudju starreġ id-dħul ta' 6 kategoriji differenti ta' familji f'Malta u wasal għal konklużjoni li għandu jkun ta' madwar 14,864 euro għal persuna waħedha bla tfal, 20,099 euro għal ġenitur waħdu b'wilt wieħed, 26,018 euro għal ġenitur waħdu b'żewġ titfal, 21,316 euro għal koppja bla tfal, 25,746 euro għal żewġ ġenituri b'wilt wieħed u 30,734 euro għal żewġ ġenituri b'żewġ titfal. Dan l-istudju ħa diversi xhur biex saru fih ġew intervistati l fuq minn 1000 persuna. Minn barra intervisti fuq bażi individwali saru wkoll diversi gruppi tematiċi, ġie konfinanzjat b'80% mill-fondi strutturali tal-Unjoni Ewropea u b'20% imħallsa mill-Geo Workers Union. Fi preżentazzjoni li għamel tal-istudju, Jake Azzopardi minn Rethink Advisory Group sqar li din ir-riċerka ta' tkaż ta' diversi fatturi, fosthom is-saħħa, l-ikel u x-xorb, l-akkomodazzjoni, l-edukazzjoni, it-trasport u r-rikreazzjoni fost affarijiet oħra. Li meta jnix ruħna għal kategorija ta' income partikolari waħda u laqqas ma limitajna ruħna għal tip ta' household partikolari imma tipi kollha l-għamliet kollha ta' familji li jeżistu f'Malta u wkoll kategoriji differenti ta' income illi jagħmlu l-ispettru ta' households. Is-Segretarju Ġenerali tal-Geo Workers Union Josef Buġeja fisser dan l-istudju bħala l-ewwel pass biex nersqu lejn sitwazzjoni fejn kulħadd ikollu dħul diċenti. Wieħed mill-pilastri ewlenin tal-Geo Workers Union huwa l-ġustizzja soċjali u dejjem kellna l-ħsieb li nagħmlu studju, diskussjoni dwar dak li qed insejħulu il-National Living Income. Ovvjament id-diskussjoni ma bdiċ fuq il-living income imma kienet fuq id-dħul biex persuna tgħix ħajja diċenti.